Għat-tielet sena konsekuttiva Malta għamlita l-finali tal-Eurovision Song Contest. Grazzi għal prestazzjoni mill-aqwa li taw il-grupp Firelight fis-semifinali tal-ħamis fil-għaxija, Malta kienet waħda minn 10 pajjiżi li sabu postom fil-finali f'Copenhagen mid-Danimarka. Bekk Firelight għal darbohra ser jagħtu l-interpretazzjoni tagħhom tad-diska Coming Home, din id-darba fit-22 post. M'għandniex xi ngħidu l-membri tal-grupp Firelight huma sodisfatti. Qed nħossuna ovvjament tajjeb ħafna, l-enerġija l-bieraħ kienet verament tajba bejnietna u ħassejna li speċi dak it-3 minutes on stage li għamilna hemmhekk kienu l-iżjed li stajna nagħtu. Allura speċi mal-inżilna minn fuq il-park aħna konna diġà sodisfatti. Il-fatt li għaddejna mbagħad għall-finali, that was the cherry on the cake kif jgħidu. Huwa stmat li t-telespettaturi ta' din is-serata ilaħqu il-125 miljun. Tista' tiġi, overwhelmed by the situation. Allura speċi nipprova kemm jista' jkun nifoka fuq il-performance, nifoka mal-familja and just enjoy il-ħin tiegħi fuq dak il-palk. Iżda isem Malta fil-Eurovision ma semmix biss minħabba Firelight. L-organizzaturi reġgħu ħadu l-udjenza lura s-sena 1992 meta taw it-titlu tal-itwal nota kantata fl-edizzjonijiet kollha tal-Eurovision lil Mary Spiteri bid-diska Little Child. Din hija 59 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest u hija t-tielet waħda li se ssir fid-Danimarka. Kollox Malta pparteċipat għal 27 darba. Thank you,